B'investiment ta' €2 miljun tħabbar proġett biex binja għall-anzjani fir-residenza San Vincenz de Paul tinbidel f'ċentru ta' kura fit-tul għal persuni bejn 18 u 59 sena li jkollhom bżonn kura fit-tul u li preżentement dawn jirċievu l-kura mal-anzjani. Il-kap eżekuttiv ta' San Vincenz de Paul, Josien Kutajjar, qalet li minkejja li f'dawn l-aħħar 6 snin il-faċilità rat żieda minn 50 għal €70 miljun f'nefqa rikorrenti, kien hemm qafsa ta' qalb għal meta l-faċilità kienet tintalab tindokra pazjenti iżgħar li minħabba xi traġedja jispiċċaw rikoverati għal żmien twil. Saħqet li s-sitwazzjoni kienet li pazjenti iżgħar fl-età kienu jispiċċaw ma' residenti ta' età avvanzata. Għalhekk 3 snin ilu inbeda studju biex tiġi analizzata s-sitwazzjoni. Ġie konkluż li hemm bżonn li tinħoloq faċilità bi programm speċjalizzat għal riabilitazzjoni fiżika għal nies sabiex jintegraw fil-komunità. Is-Segretarju Parlamentari Anthony Agius De Celis esprima x-xewqa li dan il-programm li ngħata l-isem Narċis se jwassal biex diversi persuni jerġgħu jibdew jgħixu fil-komunità. Narċis ħajkun qiegħed jiġbor lil dawn in-nies, itihom is-sapport kollu neċessarju bis-servizzi li toffri l-Aġenzija Sapport bit-tama li jkunu jistgħu jerġgħu jmorru lura fil-komunità. Ix-xewqa tagħna hija li naraw kemm jista' jkun numru kbir ta' persuni li jmorru lura fil-komunità. U hemmhekk l-iktar li nkunu ferħanin, iktar ma dan numru jkun kbir, iktar il-ħolma tagħna tkun seħħet realtà. Il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li dan il-proġett se jindirizza realtà żgħira li teżisti. Sostna li rridu naslu f'punt li kull persuna b'kundizzjoni eventwalment terġa' tibda tgħix fil-komunità. Wieħed mill-pazjenti li se jibbenefika minn dan il-programm huwa Matthew Dingley li ta' 31 sena beda jingħata kura fit-tul f'din il-faċilità wara li ndarab f'inċident. Matthew li llum għandu 34 sena sostna ma' One News li x-xewqa tiegħu hi li jirriabilita ruħu ma' nies tamparu. I'm looking forward a lot. Forsi għana miktar nis, forsi fritigar minni, mux tampari. Ma mux fuq it-tmeninijat u d-sejnfint, forsi. Dak bis nixtieq li nkun ma nis tampari bażikament, mux mal-anzjani. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.